Sinjuri, nistednukom għall-ewwel episodju minn din is-serja ġdida li Pro-Malta Kristjana ħatwasslilkom jisimha Difensuri taċ-Ċiviltà Nisranija. F'din is-serja ħanaqbdu numru ta' personaġġi li eżistew veri u li għexu u li f'ħajjithom iddefendew dik li hija ċ-ċiviltà u l-fidi mibnija fuq iċ-ċiviltà Nisranija. Għalhekk illum ħanibdew billi nitkellmu fuq l-ewwel karattru tagħna li huwa Goffredo ta' Bologna, Godfrey de Bouillon, u l-taqbida tiegħu sabiex illibera l-Ġerusalemm fil-Kruċjati. Nibdew bħala introduzzjoni billi nispjegaw ftit avvenimenti li waslu għal ħajja u l-ġrajiet ta' dan il-personaġġ tant importanti. Fis-seklu 7 Ġerusalemm waqgħet fidejn il-Musulmani. Imma li kien ġara kien illi il-Pellegrini li kienu kontinwament imorru Ġerusalemm biex iżuru l-qabar ta' Kristu kienu tħallew jagħmlu pellegrinaġġi mingħajr ma kienu jitwaqfu. Però għall-ħabta tas-sena 1071 bdiet l-invażjoni tat-Torok Seljuqin illi dawn f'post jismu Manzikert elbu l-armata Biżantina u saħansitra qabdu l-Imperatur Biżantin bħala priġunier għal xi żmien u bdew jinvadu l-Lvant Nofsani kollu. Minħabba din l-invażjoni, il-passaġġ ta' Pellegrini li kienu qegħdin imorru fil-qabar ta' Kristu beda jiġi intorrott. Sakemm ftit ta' żmien wara l-Imperatur Alexio Komneno kien talab lill-Papa sabiex jibgħat għajnuna ħalli jkun jista' joħodha kontra t-Torok u jsalva l-imperu tiegħu. Għalhekk wara dan l-appell ta' Alexio Komneno lill-punent, il-Papa Urbanu II sejjaħ konċilju fil-belt Franċiża ta' Clermont fis-sena 1096. Minn hawnhekk issejħet il-Kruċjata. Blajta Deus Vult, għal hekk Alla jrid. Issa ħanibdew nitkellmu dwar Godfredo de Bouillon u l-ġraja tiegħu, ġraja li għandna x'nitalmu minnha. Godfrey de Bouillon twieled bejn sena 1060-1100 kien nobli prominenti u figura ċentrali fl-ewwel Kruċjata. Imwieled f'familja b'saħħitha nobli u kien iben Eustas tieni konti ta' Bouillon u Wida ta' Lorraine. Il-familja tiegħu kellha artijiet mifruxin fi Franza kif ukoll fil-qaddis Imperu Ruman, jiġifieri fejn hemm il-Ġermanja u l-Belġju. U din il-ħaġa poġġiet il-Godfrey bħala nobli ta' kundizzjoni għolja kif ukoll ta' prestiġju konsiderevoli. Meta kiber irċieva edukazzjoni ta' kavallier u sar magħruf għal ħiliet tiegħu bħala gwerrier li wara f'diversi konflitti reġjonali qabel ma ħasem fil-Kruċjati, speċjalment fil-taqbidiet li kienet isiru dak iż-żmien bil-Imperatur tal-Ġermanja u l-Papa kif ukoll il-Re ta' Franza. Huwa kien magħruf għas-servizz tiegħu mal-Imperatur Enriku IV fil-fatt. Fl-1096 Godfrey wieġeb għas-sejħa tal-Papa Urbanu II għall-ewwel Kruċjata. Hawnhekk instemet il-lajta l-insara kienu oppressi mit-Torok. Ġerusalemm ma kienitx għadha miftuħa għal Pellegrini. Kristu kienet jiġi mislub mill-ġdid il-passjoni tiegħu ġewwa l-art fejn huwa kien għex miet oqam mill-mewt. L-insara hemm bżonn li jqumu mir-raqda, immotivati mis-sejħa tal-ħelsien ta' Ġerusalemm u l-libertà tal-insara mill-jasar tal-Mislem. U hawnhekk dwiet lajta Deus Vult, hekk Alla jrid. Għal din lajta eluf ta' nobli u Pellegrini wieġbu għas-sejħa tal-Kruċjata. Godfrey kien wieħed mill-aktar mexxija prominenti f'din il-ħaġa, tant illi mexxa l-forzi tiegħu f'ostakli kbar u affaċċja pożizzjoni militari hekk kif Godfrey flimkien mal-armata tiegħu telqu minn Fjandri, jiġifieri minn dik li llum hija l-Belġju, qasmu l-Ewropa u waslu sal-Balkani.
Meta mbagħad waslu fil-belt ta' Kostantinopli, wara diffikultajiet kbar, l-imperatur Alexios ġalhom jieħdu ġurament ta' lealtà. Hawnhekk naraw diskrizzjonijiet interessanti anke minn bint Alexios sew ta' Godfrey kif ukoll tal-kruċjati l-oħrajn. U nsiru nafu li dan Godfrey kien raġel b'saħħtu, kuraġġuż u fuq kollox kien raġel devot. Godfrey kien nisrani tajjeb, jitlob kuljum, jisma' l-quddiesa u jipparteċipa fis-sagramenti, fuq kollox kien dejjem jistenna li jagħmel dak li Alla jrid minnu. Issemmew ħafna ġrajiet li fihom jidher il-karattru kuraġġuż u qalbini ta' Godfrey. Waqt li kienet jivvjaġġa fl-Asja Minuri, darba minnhom, jara ors qed jattakka Pellegrin li kien se fi-triq lejn Ġerusalemm. Godfrey ma beżax, mar biex jisalva dal-Pellegrin u tqarbat mal-ors bix-xabla. Huwa kien safa ferut minn dan l-annimal feroċi imma nexxielu joqtlu. Għamel xi ġranet ħafna ħasbu ħajmut, imma bl-għajnuna Alla bl-għajnuna Alla Godfrey rkupra u kompla għaddej. Ġewwa l-Asja Minuri il-kruċjati kellhom bosta taqbidiet f'postijiet bħal Niċea u Antiochja. Waqt qbida minnhom mat-torok, Godfrey ta' daqqa ta' xabla lil wieħed mill-kavallieri torok u bidaqqa ta' xabla qasam iż-żiemel tal-avversarju tiegħu fit-tnejn. Iżda Godfrey ma kienx biss gwerrier, imma kien raġel devot, ġenerus, speċjalment mal-Pellegrini f'qajrin li kien iltaqa' fit-triq magħhom. U kien ukoll jagħmilha punt li jżomm il-ħiniet tiegħu tat-talb. Ma kienx jitraskura ġifi l-ħajja spiritwali tiegħu. Matul l-assedju ta' Ġerusalemm fl-1099, it-tmexxija ta' Godfrey kienet kruċjali. Il-kruċjati kienu qegħdin ibatu bġuħ, kienu qed jaqtaw qalbhom u kienu bdew sansitfa jġildu bejniethom. Kienet il-fidi ta' Godfrey u d-determinazzjoni tiegħu illi żammithom determinati li jeħilsu l-belt sagra, l-belt imqazza fejn għex u miet u qam il-mewt is-Sinjur ta' Ġesu Kristu. Għal xhur sħaħ l-Armata l-Isranija kienet tilfet ħafna nies. Kien bħal donnu ħadd isfaxxa f'piki interni u tuħ ta' qalb. Hawnhekk jidher il-kobor ta' Godfrey, bniedem qalbini b'fidi kbira. Għamel kuraġġ il-niesu. Huwa kmanda l-forzi tal-kruċjati mallotu l-attakk finali fuq il-belt. U huwa kien l-ewwel wieħed illi tela fuq it-torri tal-injam li kienu jużaw biex javvanza fuq il-ħitan tal-belt imqazza. Kien l-ewwel wieħed li niżel fil-ħitan tal-belt imqazza, niżel fuq is-sur. U fl-attakk l-aħħar qafol tiegħu wassal għal waqgħa ta' Ġerusalemm lill-kruċjati fil-15 ta' Lulju 1099. Ħafna jgħidu li l-attakk li sar fuq Ġerusalemm sar fil-mewt ta' ħafna nies ċivili, sfortunatament iva. Sfortunat dak kienet li kien jiġri fil-gwerra dak iż-żmien. Iżda mbagħad naraw il-kobor ta' Godfrey li ftit ta' sin wara saħansitra kittieba Musulmani jgħidu li l-art li huwa rebaħ tant kienet immexxija tajjeb li kienu jitħajru ma stess imorru jqogħdu hemm. Issa wara l-qbit l-Armata tal-Kruċjati ġi stabilita u r-reġjun inbidel f'numru ta' renji insara. Godfrey ġie offrut it-titlu ta' Sultan ta' Re ta' Ġerusalemm. U hawnhekk jidher il-kobor ta' Godfrey. Għaliex huwa rrifjuta li jkun re fejn kien hemm ir-re tar-rejiet. Huwa qallhom li hu ma jistħoqlux ikun is-Sultan għax Kristu biss jista' jkun is-Sultan tal-Belt Imqazza. Minflok huwa ngħata t-titlu ta' Difensur tas-Santu Sepolkru u għamel enfasi li r-rwol tiegħu bħala protettur tas-siti sagri insara partikolarment il-Knisja tas-Santu Sepolkru ikun l-għan prinċipali tiegħu. Godfrey mexxa l-Ġerusalemm għal perjodu qasir mis-sena 1099 sal-mewt tiegħu fl-1100. Ir-renju tiegħu kien karatterizzat
minn sforzi biex jistabilizza ir-renju, inaqqas it-tensjonijiet, jiddefendi l-artijiet li ntrebħu u jiddefendi l-Pellegrini u l-komunitajiet insara li dak iż-żmien kienu b'numru konsiderevoli ġewwa l-art imqazza. Godfrey miet fix-xitwa tal-1100 possibilment minħabba l-mart kif ukoll l-istrapass il-ġisem tiegħu il-feriti li kien ġarrab. Huwa miet waqt li kien imexxi kampanja militari kontra d-dinastija tal-Fatimidi fl-Eġittu. Il-mewt tiegħu ħalliet is-Saltnat ta' Ġerusalemm mingħajr mexxej ċentrali b'saħħtu. Sakemm ħuh Balduvinu l-ewwel li kien bniedem ta' ħila kbira ħa postu bħala sultan. Il-wirt ta' Godfrey jibqa' sinifikanti fl-istorja tal-Kruċjati. Huwa mfakkar mhux biss bħala mexxej qalbieni u ġenju militari, imma fir-rol tiegħu tal-qabda ta' Ġerusalemm, iżda għas-sens ta' pjetà, għas-sens ta' devozzjoni u l-impenn tiegħu biex jiddefendi l-siti qaddisin reliġjoni Nisranija u jiddefendi l-insara kien hemm fl-artijiet imqazza. Id-deċiżjoni tiegħu li rifjuta li jieħu t-titlu ta' sultan narawha tidher sew bħala simbolu ta' umiltà u devozzjoni li spiss juruh bħala mudell tal-virtù tal-kavallieri insara. Ir-rwol tiegħu fit-twaqqif tal-istat tal-Kruċjati fil-Lvant iħalli mħalla marka li qiegħda tinħassa llum. Għalhekk il-dan il-bniedem li tant jagħtina kuraġġ lil Godfrey de Bouillon insellmulu. Godfrey de Bouillon bħala difensur taċ-ċiviltà nisranija insellmulek.